Waqt laqa pubblika li saret it-tnejn bit-tema Nagħtu t-tieni ċans, il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard u Segretarju Parlamentari responsabbli mir-riformi Rebecca Buttigieg ħabbru li l-Gvern se jkun qed iwettaq wiegħda oħra mill-manifest elettorali. Dan qed isir bil-ftuħ ta' konsultazzjoni ma' qatt ta' entitajiet li għandhom interess fis-suġġett ħalli nies b'sentenzi fuq possess sempliċi ta' droga wara li jkunu skuntaw is-sentenza u jkunu riformaw ruhom ma jibqgħux jidhru fil-kondotta tal-persuni konċernati. F'din il-laqgħa ħadu sem diversi individwi li jaħdmu mill-qrib mal-priġunieri u ex-priġunieri u ma semmew diversi esperjenzi li dawn jiltaqgħu magħhom meta jiskuntaw is-sentenza. Fost l-oħrajn qalu li għal dawn in-nies tkun diffiċli ħafna biex jerġgħu jintegraw lura fis-soċjetà u saħansitra jsibuha diffiċli biex isibu xogħol ġdid u jiftħu kont bankarju. Charles Mifsud mill-Fondazzjoni Rice u George Busuttil mill-Fondazzjoni Midlam għad-Dawl spjegaw l-importanza li din ir-riforma se ġġib magħha. Saħħu kemm huwa kruċjali li l-kondotta ta' persuni li jkunu ġew irriformati ma tibqax meqjusa bħala mċabsa jew maħmuġa u għaldaqstant wieħed ikun jista' jsib xogħol mingħajr dewmien. Waqt din il-konsultazzjoni ħareġ ukoll li għandu jingħata xi forma ta' ċertifikat bħala evidenza li l-persuna tkun skuntat is-sentenza u rriformat ruħha. Il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard tkellem fuq il-ħtieġa li din ir-riforma tidħol fis-seħħ ħalli kulħadd jingħata t-tieni ċans f'ħajtu. Qal li huwa importanti li nuru kompassjoni filwaqt li jittieħdu l-azzjonijiet neċessarji ħalli tkompli titwettaq il-bidla. Semma li għandna nirrikonoxxu li l-kol kemm aħna umani u suġġetti għall-iżball ma saħaq li kulħadd għandu jingħata opportunità għal ħajja ġdida. Il-Ministru Attard qal ukoll li għandna nħarsu oltre u nevalwaw il-possibilità li numru ta' reati oħrajn jitneħħew mir-rekords kriminali. Min-naħa tagħha s-Segretarju Parlamentari responsabbli mir-riformi, Rebecca Buttigieg, qalet li filwaqt li l-Gvern qatt ma jġustifika l-ebda tip ta' reati kriminali, il-persuni li jkunu skuntaw sentenza u rriformaw irwieħhom għandu jkollhom l-għodot kollha sabiex jerġgħu jibdew ħajjithom mill-ġdid.